Il-prezzijiet ta' prodotti bażiċi li l-familji jixtru b'mod regolari qed jibqgħu jiżdiedu bis-sitwazzjoni tal-għoli tal-ħajja spiċċat bla kontroll. U quddiem dan kollu, is-soluzzjoni tal-Gvern ta' Robert Abela kienet ċekk ta' €100, mosta deskritta minn bosta bħala daħka fil-wiċċ. X'taħsbu mill-€100 li se jagħtikom il-Gvern? ħajkunu għax ħajsalvana daħ fil-wiċċ ħanini. U xi tridna naħseb mhux ċajta di. X'tiswa €100 bil-ħajja li qegħdin fiha. Daħ fil-wiċċu x'għamlu biha €100. Tek tonfoqa f'ħakkatajn f'ġimma ġimmatejn tonfoqa. U mbagħad il-kumplament tas-sena x'ħanamlu? €100 naħseb mhux biżżejjed żguru. Irid iżid ħafna iżjed biex illaħqu mal-ħajja li għaddejjin minnha. Evidenti r-rabja tan-nies għall-aġir tal-Gvern, speċjalment issa li sar magħruf li l-Prim Ministru Robert Abela kien qed idaħħal €17,000 fix-xahar minn kuntratt wieħed biss, filwaqt li għall-poplu hemm biss €100. Turija ċara ta' kemm Robert Abela mhux jagħti każ id-batijiet li għaddejjin minnhom in-nies. B'ħafna minn dawk li kellmuna saħħu li din il-€100 żgur mhux se sservi bħala kumpens għall-għoli tal-ħajja. Mhux se jservu xejn, €100 l ġurnata. Ranċu, għolit ħafna. Le, żgur li le. Definitely le. Mux daqs kanet jgħinu 17,000 li Robert Abela, żgur. Ifimni ma jgħinux biex tkopli l-oli tal-ħajja żgur li le, għax oliet il-ħajja ma għalmenu jgħinu. Naħseb għall-oli tal-ħajja tridhom kull xahru. Ifimni €100 ta' mhux differenza kbira. Xi ħaġa jgħinu naħseb. Mhux biżejjed, lanġ li biżejjed. €100 mhux tajbin? Tajbin. Tejna qaraw, imma naħseb li mhux biżżejjed. Insomma, l-oli tal-ħajja kemm tittini jiżjed biex tilħaq. Kollox qed jgħu li l-oli tal-ħajja emmen settola. Olit, x'inaqra olit, yes. Il-ħajjolja mhux biżejjed. Ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ftit tal-ilu kkonfermaw żieda ta' aktar minn 5% fil-prezzijiet ta' prodotti tal-merċa. Żieda li ċertament tirrifletti r-realtà tal-ħajja li l-poplu qed ikollu jħabbat wiċċu magħha meta joħroġ jixtri. Dan apparti żidiet fil-prezz tal-mediċini u s-serq ta' miljuni mill-kontijiet tad-dawl l-ilma.